Għalli ma pajjiż qed tirreferi. Tranquilli minn qed jitħanżer. Għalikom żgur li mhux problema, ara l-kjuż fis-soup kitchens u n-nies fi triq jiġru warajk biex ittihom il-flus. Dawn kienu biss ftit mill-barrax ta' kummenti bi kritika qawwija indirizzati lejn is-segretarju parlamentari Alison Zarafa Civelli, kummenti li waslu wara li istess iddikjarat li f'pajjiżna kulħadd qed jgħix ħajja tranquilla minkejja li l-familji qed jaffaċċjaw prezzijiet dejjem jolgħu. Huma stess jgħidu nduru l-bibien, nduru djar, nitkellmu man-nies fit-triq u jgħidulna kemm qegħdin jgħixu ħajja ferm tranquilla. Kienu bosta dawk li ddikjaraw li Zarafa Civelli donna ma tgħix Malta għaliex il-poplu żgur mhux tranquill fejn bosta semmew it-traffiku li jibda saħansitra minn kmieni filgħodu. Oħrajn semmew kif hi nesit issemmi d-dejn tal-pajjiż li laħaq il-biljuni tal-ewro fil-waqt li fakru kif għal-ministri żgur hija ħajja komda u tranquilla. Kienu ħafna dawk li semmew is-sitwazzjonijiet xokkanti fis-soup kitchens u li kemm il-darba jiltaqgħu ma' persuni fit-triq ifittxu fiż-żibel jew inkella li jkunu qed jittalbu l-flus. Oħrajn appellaw sabiex Zarafa Civelli tara x'kien imwiet minn Gvern Laburista kif minn dawn il-wedi li kellhom jgħinu l-familji, l-anzjani u l-dawk l-aktar fil-bżonn ma waslu qatt. Fil-fatt persuna spjegat li minn 600 euro pensjoni 290 euro minnhom imorru mediċina u sal-aħħar tax-xahar lanqas ikollha biex tixtri kartuna ħalib. Dan il-kumment ta' Zarafa Civelli li qed ikun deskritt minn bosta bħala insensittiv wasal meta dan l-istazzjon staqsa x'se jkun qed jagħmel il-gvern brabta mal-prezzijiet f'pajjiżna li dejjem qed jolew kif ir-rata tal-għoli tal-ħajja hija ferm akbar mill-medja Ewropea. Kumment li ħalla l-bosta arrabjati u anke dispjaċuti kif jidher li Zarafa Civelli u l-Gvern Laburista huma għal kollox maqtuwajn mir-realtà li qed jaffaċċjaw in-nies, speċjalment fejn jidħlu l-affarijiet aktar bażiċi bħax-xirja ta' kuljum li dejjem qed togħla minn ġurnata għall-oħra.